Riżultati inkoraġġanti, frott id-deċiżjonijiet li ttieħdu. Kliem il-President tal-Forum Unions Maltin Kevin Bonello dwar it-tkabbir ekonomiku li reġistra pajjiżna, tkabbir ta' 6.3% għall-2015. Kevin Bonello stqar li r-rati waħda li tixpruna ħidmet il-ħaddiema. Dan huwa riżultat tajjeb ħafna fis-sens li t-tkabbir ta' 6.3% l-ewwel nett fejn l-istatistiċi tal-Ewropa u qed mill-aħjar riżultati fl-Unjoni Ewropea. It-tieni nett inti għandek il-fatt illi dan huwa tkabbir illi ħajrifletti tajjeb fuq is-suq tax-xogħol. U allura inti l-ħaddiema tagħna dan huma sinjali li ovvjament qed japprezzawhom. Lilin mill-istatistiċi u persentaġġi, x'sinifikat għandu dan kollu? Kevin Bonello spjega kif ir-rata turi li s-suq tax-xogħol sar iżjed dinamiku. Nifisser li s-suq qed jikber. Ġifieri l-ħaddiema għandhom iktar opportunitajiet. Allura dan ifisser ċertu tipo diversifikazzjoni tax-xogħol. Tipo l-fatt li hemm ċertu nies li qed jieħdu deċiżjoni forsi a bold decision ngħidu aħna illi anke jiftħu rashom u li anke jħadmu nies oħra. Deċiżjonijiet li waslu għal opportunitajiet ta' taħriġ. Dan jgħin biex pajjiżna jżomm fih danu l-aqwa ħaddiema. Min barra l-investiment bla preċedent li ra pajjiżna, Bonello rimarka dwar miżuri li daħħal il-Gvern tul il-leġislatura u li kontribwixxew fl-ekonomija Maltija. Naħseb ċertu miżuri tipo kif għedna pereżempju child care centers, l-inċentiv biex wieħed jaħdem. Forsi inċentivi biex wieħed ma jibqax jirreġistra u joħroġ fuq is-suq tax-xogħol. Dawn huma kollha affarijiet tajbin. Kevin Bonello tem jgħid li Malta għandha potenzjal kbir u appella l-maturità politika biex dan jibqa' jkun sfruttat.